Il-framework li għandu pajjiżna fil-każ tal-insib għal 7 speċi ta' safar tal-għana biskop ta' riċerka ġie deskritt mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea bħala wieħed robust. Dan qalu l-Ministru responsabbli Clint Camilleri f'dikjarazzjoni qawwija li għamel waqt seduta parlamentari din il-ġimgħa biex iwieġeb lid-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg li talab l-informazzjoni dwar is-sentenza li ngħatat ix-xahar li għadda fil-Lussemburgu kontra Malta. Il-Ministru għal-għawdex u li pjanar qal l-Qorti Ewropea fis-sentenza tagħha qalet li pajjiżna ma spjegax biżżejjed l-iskop tiegħu propju għax ma teżistix alternattiva oħra għal din id-deroga. Però qalet ukoll li l-framework li għandu pajjiżna f'din id-deroga huwa wieħed robust u huwa wieħed tajjeb preċiż. Il-Ministru responsabbli indika kif il-Gvern ma qadx bidejh fuq żaqqu f'dan ir-rigward. Imma sa mill-ewwel ġurnata rid jassigura li Malta tkun konformi mad-deroga mid-direttiva tal-asafar tal-Unjoni Ewropea u jara xi tkun it-triq il quddiem. Fl-istess ħin iżda fakkar fl-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li sa midħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea żamm il-weda ma' Brussell li jaqta' l-insib fl-2008 kif fil-fatt ġara. In-naħa l-oħra tal-Kamra propju qabel Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea kienet batet karti, ittri, leaflets, dar, bib sabiex propju tassigura l-inna s-saba li ser jibqgħu jonsbu. Wasal l-2008 u kienet l-aħħar sena li setgħu jagħmlu dan. Propju għas-sentenza li qed jirreferi li kelli l-opportunità nkun hemmhekk preżenti, il-Kummissjoni Ewropea stess irrimarkat waqt ismih tal-kawża li kien Gvern Malti ta' dak iż-żmien li propju tal-kummitment tiegħu li ser jiġri hekk u propju hekk ġara fuq dik żammew il-kelma. Waqfu l-istaġun tal-insib darba l-dejjem propju bl-aħħar sena tkun l-2008. Għalli kellu jkun il-Partit Laburista wara l-bidla fil-Gvern fl-2013 li sa minn sena wara reġa' introduċa l-insib permezz tal-ewwel deroga u b'deroga oħra biżjeda tar-riċerka wara sentenza preċedenti Ewropea fl-2019. Għaldaqstant tenna li issa l-Gvern Malti qed jipprepara d-dokumentazzjoni kollha neċessarja biex fl-aħħar mill-aħħar jaderixxi mad-deċiżjoni li ttieħdet għal ġid ta' dilettanti Maltin u Għawċin.